Chris Cowkey, winner mill-ħafna li kollha tal-famuża 6-week challenge nagħmlu hawnhekk Can You Better Life l-ewwel net. Proset Chris, ma sax għandha bidek ma raġunijiet ovvji. Ikollha tajt li naqra u tajt naqra anke li qed jarana fuq il-video. L-ewwel qabel kollox x'waslek biex tajt isma' għandi bżonn nibidel, għandi bżonn nagħmel xi ħaġa. Ara fil-bidu tal-Covid kien għamlina nieħu ħafna nsajjer u ummi kienet tistieden lil hija dar u konna nagħmlu ħafna klieti. Fizmin il-Covid, eżatt, bdejna ovvijament naqas ix-xogħol li naħdmu ħafna mid-dar u kont nilbes ħafna flexuits. Kont nikol ħafna u nibda ngħid u hija l-wejjeġ xorta domet jiġuni. Sakemm ma fetaħ ġa l-uffiċċju ma kien provata ma żoniet li kelli. Mhux stajn nagħmel xejn. Hemmhekk qed u jrid nara x'ħa nagħmel, tlajt fuq il-miżied u nara li żdied inqaħar li tiżid bil-mod. Nara li żdied fi żmien xahar u nofs xi 8 kilos. Kombinazzjoni ta' kinar stess, kont nagħmel fuq Facebook u nara persuna li kienet replet il-challenge ukoll reklamha fuq Facebook u għedt di sinjal minn il-fuq u battu ċempilt, insomma għada kont bat messaġġ u kont ċempilt li jinti u mekkdit dejra minn il-fuq. Il-fatt, ħażaq sirek jek ukoll, x'waslek biex tgħid ħanasal Can You Better Life kienet għax kont taf il-xaħat diġà li għamilha, u semmejt li kien hemm xi raġuni oħrajn li jekk kien darba jekk fuq-televiġjoni u tgħid tagħti il-pariri x'għandna nagħmlu x'eżerċizzji għandna nagħmlu eċetera, però bejn li kont nara fuq televiġjoni kont narak nagħmel xi eżerċizzji ma qatt m'għandhom jgħidu li inqum fuq is-sofan u nagħmel dak li tagħmel kont nippreferi nibqa' niekol. Imma kif qed tumbad daħħalta fuq min jiena rrid nagħmel xi ħaġa, hemmhekk teħerajt lilek naf ir-reklami li tagħmel fuq television naf il-knowledge tiegħek il-know-how tiegħek x'inhu. U qed Can You Better Life l-linja tiegħi. Nirringrazzjak. Chris, ikollok tajtli once li bdejt xi bdejt ħoss differenti, forsi anke ħalli daħħal anke inti stess li ħassemmi xi riżultati bdejt tara, forsi anke meta bdew għaddejjin is-sinġimat mhux ħażin lejn l-aħħar tas-sinġimat. X'kont qed tinnota, x'kont qed tara differenti, x'kont qed tħoss differenti. Ovvjament ikollok nifs ħafna ħjar. Bniedem li mhux bl-exercises mhix bil-tiegħi u bdejt nagħmel ma' eżerċizzju. Bida jservini aġġettiv fejn jidħol nifs, fejn jidħol saħħa, ħwejjeġ jiġuni aħjar, li tisma' l-mumenti tan-nies anke x-xogħol, illallu kemm qed tonqos Chris, x'qed tagħmel ħdejthom isma' timmur. Hemmhekk Can You Better Life, hemm Matteos, għandhom il-trainers vera tajbin, just nufsija training kull-jum ħalli għamġi li għamlu dar training, ma tafx, vera mhux niddejja u ġew. Tħossok qed titħaba teħef dik il-nofsija ma qatt min nofsija ma lejtik. Ta' min insemmu li Chris kien wieħed minn ħafna nies u għadu wieħed minn ħafna nies illi tilfu bejn wieħed u ieħor 9 kilos jew aktar u 10 pulsieri minn kleb body parts partikolari. Il-waist plus il-koxxa plus is-sider. Mhux 30 ġifieri, 10 kollox biex nifhem għax ma timmaġinawx illi Chris saqqa waħda sar isu qasfu daqqa hekk ċubbu. Chris, l-appell tiegħek li qed jarana għal min forsi bħalek, orrajt, forsi mhux waqt il-Covid, imma għadu jtellem nisel ukoll, forsi waqt qed jara l-video wkoll qed jieħu xi ħaġa li mhux ideali, l-appell tiegħek li qed jarana biex huma wkoll jagħmlu dak il-pass li tant ħajsulu ma' saħħithom għal min jixtieq anke era u naturalment għall-kumplament tal-ħajja. Ara jiena bniedem li training verament li ma nħobbux. Tajab, u kemm il-darba għall-last memberships tal-ġim, immur jumi moribla natalbi. Tibda tara ħafna nies jitrenjaw, ħafna figures bieħ, nibda ngħid isma' jiena għamlu biex jgħodu bil-Malti jitmejlu mija daw in-nies, u nibda ngħid ma nkunx. Not nipposponi issa-murad. Bażikament minn meta ħallast hawnhekk u ġejt hawnhekk Can You Better Life, ma l-ewwel darba meta kellna meeting barra, qed isma' naħseb hawnhekk ħankompli. Se jista' jkun daħal ta' fuq ego kolin, ma nafx. Però meta ġejt l-ewwel darba hawnhekk ħassejt li hom. U dik il-nofsija li verament ittir, xinti dabna warm up mbagħad bil-cooling down fl-aħħar basic li għandek dawk 20 minutes li għandek high intensity training. Is-sommu kemmek, u fejn tisma' jiena għamur imbagħad jew 20 minuta, 20-25 minutes, tgħid imbagħad
tlaħt il-garra u ġismek tħossu ikompli għadu jibaqqa ta' training li tkun għamli. Għax bażikament bħalma inti ma tittilna u bħalma fit-tixtieq li tagħmel it-training ġismek ikompli jaħraq il-kaloriji anke wara li tispiċċa training. Ħanżin taqra ma tisemmi Chris, naturalment għadna ma semmejniex s'issa, però kemm kien importanti wkoll u għadu importanti wkoll x'inhu jiekol Chris. Jiġifieri timmaġinawx li f'dik it-nofsija u l-bqija Chris kien ikolli jfettillu kemm ifettillu bħala appunti u x'kien ifettillu, Chris kien isegwi anke pjan strutturat, Chris kien serju fli jrid, Chris kien jaf xi jrid u allura dan huwa Chris illum il-ġurnata li tant tagħmel progress u qed ikompli jagħmel progress. Chris, l-aħħar appell tiegħek qed jarana qed jaħsebha Għax qed nofsa skużani. Li m'għandekx xafejta ta' qalbek jekk għandek id-determinazzjoni li ssir, ħassib, aħdem għaliha u go ahead, prova. Biex nixxi li jiena bniedem li bħal mettilkom ma nħobbx training u nixxi li nagħmilha jiena għalija jista' jbaħt l-ikbar lotterija. U bħal ħafna nies ma nsib miegħu wkoll għandu xogħol bil-qiegħda Chris, għandu xogħol stressanti, għandu ħafna impenni anke wara x-xogħol, jiġifieri kif jgħidu bl-Ingliż where there is the will there is a way. Proset ħafna Chris.